Se tkompli ssir ġustizzja ma' sidin tar-raba. Kien dan il-klim li uża mal-mikrofonu ta' One News il-koordinatur tal-Aqda Bdiewa Attivi Malcolm Borch, b'reazzjoni għal miżura li se tara tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni għal bdiewa professjonali fuq art agrikola li tinħadem. Din ir-riforma hija waħda mill-ħemel ta' miżuri li tħabbru fil-baġit tas-sena d-dieħla bit-tema Malta Ġusta. Huwa spjega li ma kienx ġust li s-sidin tar-raba li jikru r-raba lil bdiewa iħallsu eluf kbar ta' flus f'taxxa tas-suċċessjoni. Il-laqt tal-bdiewa dejjem ħasbet li din hija xi ħaġa unfair u fl-aħħar tajjeb issa li din it-taxxa tas-suċċessjoni telqet għax bħalma tajjeb inti qed inkunu iktar fair mas-sidien. Huwa fakkar li t-taxxa tas-suċċessjoni telqet ukoll għal bdiewa professjonali. Il-bdiewa li qed jaħdmu r-raba u jridu u t-tfal tagħhom ħajirtu din l-art m'għandhomx għalfejn jħallsu it-taxxa ta' suċċessjoni laqqas li hija xi ħaġa pożittiva ħafna tlaqgħet tajjeb ħafna mingħand il-bdiewa anke minħabba l-fatt li issa din qiegħda tixpruna qiegħda tgħin lill-bdiewa żgħażagħ li tfal tal-bdiewa professjonali biex ikomplu jaħdmu l-art mingħajr dan il-piż żejjed li jkollhom iħallsu dit-taxxa sostanzjali li kien hemm fuq l-art agrikola. Miżura oħra li tħabbret it-tnejn se tara li l-Gvern ikompli jnaqqas l-għoli tal-prezzijiet tal-ġwies u t-tqieq. L-Aqda Bdiewa Attivi laqgħet ukoll b'sodisfazzjoni twaqqif ta' aġenzija li se tkun responsabbli mill-art agrikola. Din l-aġenzija se tirreġistra l-kirjiet agrikoli u tistabbilixxi miżuri għal ħarsien tar-raba. Dwar l-introduzzjoni tal-miżura ta' tikketti ġodda li jidentifikaw prodotti lokali, Malcolm Borch qal li din it-tikketta se sservi ta' promozzjoni tal-prodott lokali. Tikketti hija forma ta' garanzija li dak li qed tixxi huwa Malti u naħseb hija xi ħaġa lura pożittiva għal produtturi Maltin li ħajkun hemm din il-forma ta' tikketta li tgħin lil min ikun qed jagħżel lik il-konsumatur biex jassigura ruħu li fil-verità il-prodott huwa Malti.